Rapport illi jagħmel l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika dwar il-mod ta' kif inxtara s-servizz ta' trasport tal-iskejjel tal-Istat lura fl-2011 wera il-mod sfaċċat illi bih Gvern Nazzjonalista adotta mezz maġġel u inqas kompetittiv flotja ta' dan it-tender. Konsegwenza hekk, pajjiżna għamel telf sinifikanti fil-valur tal-flus mix-xiri ta' dan is-servizz. Mir-rapporti preżentat mill-Awditur Ġenerali lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati ħareġ kif l-għar effett ta' dawn in-negozjati dgħajfa kien li l-kundizzjonijiet tal-kuntratti li l-Gvern Nazzjonalista kien nest jikkomprometti biex inaqqas il-prezz rikjest mill-kuntratturi kien li fost oħrajn tonqos il-kwalità tas-servizz. Bħal pereżempju tneħħa l-obbligu li kull van jew coach li jwassal it-tfal ikun mgħammar b'ċinturin tas-sigurtà għall-passiġġieri kollha. U l-obbligu ta' garanzija tal-livell tas-servizz. Il-laxkar sproporzjonat meta tqis li s-sigurtà tat-tfal tpoġġiet fil-ġenb għar-roħs ta' 4% biss mill-prezz rikjest mill-kuntratturi. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika innota li l-Ministeru Nazzjonalista kien f'pożizzjoni żvantaġġata mill-bidu għaliex il-proċess ta' xiri ta' kuntratt li sewa 42.7 miljun euro u li rrabat lill-lista tal-seba' snin imbeda xar biss qabel bdiet is-sena skolastika. Briżultat li l-kuntratturi involuti sfruttaw il-bżonn imminenti tas-servizz li jitwaslu tfal l-iskola, għeddew li jirtiraw min-negozjati u saħansitra kien indikat atteġġament kollusiv bejniethom. L-Uffiċċju nata wkoll li meta ffaċċjat b'dan l-atteġġament, il-Ministeru wera li kien irrassenjat jaċċetta dak li riedu l-kuntratturi li kompla saħħilhom idhom f'dawn in-negozjati. Dan minkejjel il-Gvern Nazzjonalista estenda l-kuntratt preċedenti b'sena b'direct order biex ikollu żmien jagħmel proċess ta' tender kompetittiv, kif rikjest mill-prinċipji ta' governanza tajba, iżda li evidentement ma sarx. Reazzjoni għal dawn il-konklużjonijiet il-Ministeru għall-Edukazzjoni Ħares Tqarrija fejn intqal li din l-amministrazzjoni ħadet il-passi kollha inklużi dawk legali biex tara li termini sfavorevoli għal pubbliku li hemm fil-kuntratt jiġu minimizzati. Il-Ministeru tenna li taħt Gvern Laburista se jkun assigurat li l-proċess ta' negozjar għall-kuntratt ġdid ta' trasport li se jseħħ fi żmien li ġej isir b'mod iktar raġonevoli u b'valur għall-flus. Abbażi ta' dan il-Ministeru ħata l-grupp ta' ħidma biex jevalwa dan ir-rapport fil-waqt li jħejji l-parametri għan-negozjar tal-istess kuntratt biex dak illi ġara 6 snin ilu ma jirrepetix ruħu.